Ir-Reġistru Malti tal-Vapuri fl-2015 ra żieda rekord ta' 14.3% fuq is-sena ta' qabel. Ħabbret dan Transport Malta. Sal-aħħar tal-2015 kien hawn 66,200,000 tunnellata gross irreġistrati taħt il-bandiera Maltija. Figuri rekord li jkomplu jikkonfermaw il-bandiera Maltija bħala l-ikbar reġistru merkantili fl-Unjoni Ewropea u s-sitt l-ikbar fid-dinja. F'aktar riżultati pożittivi naqset l-età medja tal-flotta rreġistrata. Dan jikkontribwixxi lejn ibħra aktar siguri u notfa. L-età medja tal-bastimenti reġistrati taħt il-bandiera Maltija fl-2015 kienet ftit aktar minn 6 snin u nofs sabiex l-età medja tal-flotta kollha saret 12-il sena. Nitkellmu dwar jottijiet twal aktar minn 24 metru, is-super yachts. Sal-aħħar tas-sena l-oħra, ir-reġistru tagħhom żdied b'aktar minn 10% fuq is-sena ta' qabel. Kien hawn 500 super yacht waħda itajru l-bandiera Maltija fl-2015. Fi-stqarrija Transport Malta qalet li r-riżultati huma storja ta' suċċess għas-settur marittimu u għall-ekonomija. Ftit tal-jiem ilu biss Transport Malta ħabbret li fl-2015 kienu rreġistrati 61 ajruplan fir-reġistru tal-avjazzjoni, l-ikbar numru ta' ajruplani li qatt kienu rreġistrati f'Malta.